Isħab soċjali laqgħu tajjeb il-fatt li l-Gvern ħabbar li l-iskema tal-COVID wage supplement se tiġi estiża sa tmiem ix-xahar id-dieħel. Laqgħu tajjeb ukoll it-tneħħija tal-miżuri restrittivi b'rabta mal-pandemija. Wan jiskellem mal-kap eżekuttiv tal-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji, Abigail Agius Mamom, li qalet li dan seta' jsir għax pajjiżna għadda mill-pandemija u issa n-negozji jistgħu jifendu. Issa n-negozji qegħdin inħalluhom fil-komdità tagħhom biex huma jkunu jistgħu jagħmlu n-negozju u nafbiċċert li l-Gvern se rraħmu ħol in-negozji jistgħu jgħaddu issa mingħajr il-wage supplement u jkunu jistgħu they stand biex ngħidu hekk on their own two feet. Segretarju Ġenerali tal-Joint Workers Union Josef Buġejja qal li l-iskema tal-COVID wage supplement hija l-akbar investiment li qatt sar f'pajjiżna fil-ħaddiema. Dejjem għad li kienu l-ikbar investiment li qatt sar f'Malta fuq il-ħaddiema. Il-ħaddiema jikkontribwixxa x'kien hemm minnhom li naqsu l-pagi tagħhom, però finalment l-għan ewlieni kien ninsalvaw l-impjiegi, xi ħaġa li l-Gvern għena f'kull mument tul minn meta bdiet il-pandemija. L-estensjoni tal-iskema tal-COVID wage supplement tmuriet fit mar-rilax tal-miżuri mħabbrin mill-Awtoritajiet tas-Saħħa. Għall-Federazzjoni tal-Organizzazzjonijiet li jgħallmu l-Ingliż f'Malta, il-Feltim, dan l-iżvilupp huwa xi ħaġa pożittiva li se jippermettu lill-iskejjel tal-Ingliż jerġgħu jgħallmu b'mod normali. Ġiet b'mod vera importanti għalina li x'issa kif nhar it-tnejn kien ħabbru li ħajbdew jitneħħu l-miżuri kollha. Allura issa qed nerġa' naraw ċertu bookings deħlin u din tkun tista' tgħinna għas-sajf li ġej ukoll biex aħna kunu nistgħu noffru servizz eċċellent li dejjem noffru matul is-snin. Tkellimna wkoll ma' Kevin De Cesare mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandira u r-Ristoranti l-MHRA. Semma kif anki settur bħat-turizmu li għala daqqa minħabba l-pandemija qed jirkupra sew. Naħseb jiena li l-fatt li samejju żied xahar ieħor peress li r-restrizzjonijiet qed jibdew jitbidlu issa u qed jitneħħu, ħadd jiġi tajjeb ħafna naħseb jiena għall-industrija.